tas-semawla. Kodbam azzani simok tkellim nallum fiskit kelma tijek tkun id-daw keċċid l-amihi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum sejrin namlu t-tifka san Irenew li kien isqof u li kien martri. Jifirħu fis-sema l-irwieħ tal-qaddisin li jimxew fuq il-passi ta' Kristu issa jitennew miegħu għal dejjem għax għall-imħabba tiegħu xerdu demmhom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti r-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudies jab suffraġju tal-irweħ ta' Kelinu Azzoppardi u Ġew Grima. O Alla inti tajt il-grazzja li l-Isqof Sant Irenew sabiex iwettaq il-verità tat-tagħlim tal-Knisja u jħabbrek sewwa l-paċi tagħha. Għamel li bit-talb tiegħu niġġeddu fil-fidi fl-imħabba biex dejjem infittxu li nkunu maquda qalb waħda bejnietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Ulied Iżrael, isimgħu din il-kelma li jil-mulej qal kontrikom u kontra it-trubijiet kollha li jien tellajt mill-art tal-Eġittu. Huwa qal, mir-razzezz kollha tal-art ma rrid naf bħat ħliefkom, għalhekk se nikkastigakom minħabba il-ħażen kollu tagħkom. Forsi tnejn min-nies se jimxu flimkien jekk ma jiftemux, li l-jun se jried fil-foresta jekk ma jsibx il-priża, il-ferħ tal-jun se jsemma laħnu fl-art tiegħu jekk ma jkun qabad xejn, l-għasfur se jaqa' f'wiċċ l-art jekk ma jkunx hemm ixbiek, se jinqaleb il-mansab mal-art jekk ma jkunx hemm x'jaqbad, forsi tindaq it-tromba fil-belt u l-poplu ma jibżax, se tiġri xi ħsara fil-belt jekk ma jkunx għamilha il-mulej, għax ebda ħaġa ma jagħmel Sidi il-mulej jekk ma jurix il-ħwejjeġ moħbija tiegħu lill-qaddejja tiegħu il-profeti. Li l-jum jgħajjat min ma jibżax. Sidi il-mulej jitkellem, min ma jaħrabx. Jien bilkom ta' taħt fuq kif Alla qaleb il-Sodoma u bil-Gomorra. Kontu bħal ħerba meħlusa minn ħuġġieġa, imma intom ma rġajtux għal għandi, oraklu tal-mulej. Mela dan se nagħmillek Iżrael u la darba se nagħmillek hekk ħejju ruħek biex tiltaqa' ma' Alla tiegħek, o Iżrael. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali u ngħidu flimkien. Mulej mexxini fis-sewwa tiegħek. Int m'intix Alla li tħobb il-ħażen. Il-ħażin ma jsibx postu għandek. Ma jifqux il-kburin quddiem għajnejk. Mulej mexxini fis-sewwa tiegħek. Inti tobgħod kull min jagħmel id-deni.
inti teqret min jitkellem bil-gideb. Nies qattila u qarrieqa jistmellhom il-mulej ngħidu flimkien, mulej mexxini fis-sewwa tiegħek. Imma jiena għat-tiba kbira tiegħek nista' nidħol ġewwa darek. Nixteħed quddiem is-santwarju mqaddes tiegħek, mimli bil-biża' tiegħek, ngħidu flimkien, mulej mexxini fis-sewwa tiegħek. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Jiena lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu tela fuq id-dajsa u d-dixxipli marru warajh. U qamet taqliba kbira fuq il-baħar. Hekk li l-mewġ beda jgħatti id-dajsa iżda hu Ġesu kien rieqed. Id-dixxipli resqu fuqu qajmuha qalulu, salvana mulej għax sejrin nintilfu. U Ġesu għalilhom, dal-biża' kollu għalfejn ja nista' fidi xkejkna. Imbagħad Ġesu għamordna lill-rieħ u lill-baħar waqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu lil xulxin, dan xi bniedem hu biex sal ir-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis il-preżenza ta' Ġesu fuq id-dajsa ma kienx ifisser li d-dajsa mhux sejra ssib ruħha fil-maltemp, għax fil-fatt maltemp kien u d-dajsa wkoll kienet fil-maltemp titqabad. Imma min-naħa l-oħra il-preżenza ta' Ġesu fuq din id-dajsa waqt din il-maltempata għamlet id-differenza kollha. Ħuti, hekk ukoll ħajjitna. Aħna ma nistgħux nippretendu li f'ħajjitna ma jinqalgħux waqt jitqal u forsi anke diffiċli, imma il-preżenza tal-mulej f'ħajjitna żgur li tagħmel id-differenza. Għaliex? Għax inkunu nafu li maħniex weħidna, hemm il-mulej magħna. U allura d-dixxipli meta jindunaw f'liema periklu kienu qegħdin fih, x'għamlu? qajmu lil Ġesu li kien rieqed u min-naħa l-oħra Ġesu wara li sikket il-maltempata tom ċanfira lill-apostli. Għaliex? Għal fatt li morewx il-fidi tagħhom fih. U allura kemm drabi Ġesu wkoll jidher rieqed f'ħajjitna u naħsbu li ma jridx jismana jew inkella ma jridx jgħinna fl-aktar waqtiet li tant ikollna bżonnu. Imma hemm qar meta jiġri hekk eżis ejjew niftakru li Ġesu hemm qiegħed u l-preżenza tiegħu f'ħajjitna hija diġà ħafna. Allura m'għandniex għalfejn naqtaw qalbna jekk il-mulej magħna ħatmu kontra tagħna u jekk aħna jkollna fidi u fiduċja fil-mulej l-affarijiet imorru iktar differenti. Allura ejjew il-kol flimkien waqt il-slaleb tal-ħajja kulħadd iħoss tiegħu. Imma m'għandix għalfejn naqta' qalbi għax Kristu qalli intom li tinsabu mħabbtu mtaqlin ejjew għandi u jiena nserraħkom. Jiġifieri ma qalilniex għal xejn, il-mulej jista' jtina għax għandu mnejn u dak li huwa impossibbli għalina għal Alla kollox jista' jsir. Anke jekk qegħdin naraw dil-muntanja qudiemna. Min ikollu l-fidi vera f'Ġesu dik il-muntanja s-sirbita għax għal Alla kollox jista' jsir. Għalhekk importanti ħafna li l-mulej fil-ħajja tagħna impoġġu lilna nfusna fil-preżenza tiegħu
għax il-preżenza tiegħu tagħmel differenza kbira anke fl-għażliet li nagħmlu jew deċiżjonijiet li nagħmlu bil-wieqfa. Miġburin f'xirika waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollha li Alla qed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina biex il-Knisja tara fil-mumenti tal-prova l-okkażjoni f'waqta li tqawwija fil-fidi nitolbu. Biex il-bnedmin ifittxu soluzzjoni għal problemi ta' żmienna billi impenjaw il-moħħ u l-qalb tagħhom b'ġenerosità kbira nitolbu. Biex dak li għandu l-qawwa jsikket ir-riħ u l-baħar iġib tranquillità u paċi fil-qalb ta' min mhux kapaċi iħobb u jaħfer nitolbu. Biex l-Ewkaristija, preżenza reali ta' Kristu fostna, tkun il-wens tagħna fil-mumenti tal-bżonn nitolbu. Fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla ta' ħajjitna, il-qattab tal-Knisja tiegħek li fik biss tqiegħed il-fiduċja tagħha, int li intalla u tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma qudiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf l-mrejn ħżuriti, widnok tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ikun ta' glorja lik mulej is-sagrifiċċju li aħna sejrin nofrulek, konna ferħana bid-daħla ta' Sant Irinew fis-sema. Għamel li bis-saħħa ta' din l-offerta nintlew bl-imħabba għall-verità biex nżommu sħiħ fil-fidi tal-Knisja li jkollna l-qalbna il-għaqda tal-insara bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum, nerfgħu lubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien roddulek ħajr għaliex Sant Irinew li ħal martiru sqarja ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewa sew fejn hemm id-dajjef, u s-saħħa li min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jexxet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-ard u bla qiegħda jintennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek.
Osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu din l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadija tiegħek Kellin Wazzopardi u Joe Grima li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamili kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum
اغفرنا ذنوبيتنا بخل ما نغفر للمنوهات يالينا لا تدخلنيش في التجريب ازدا اهلسنا من الدني اهلسنا طلبك ملاي من كل دني اتينا في التيبة والهناتيك الباتش في زميلنا باش نكون خلصة دايم من الذنوب ومخارصة من كل انكويت اخنا ونستناو ونتماو الينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيزو كريستو مولاي جيزو كريستو ليت لابوستلتيك نخلي لكم سليم نتيكم سليمتيي لا تخارس لين ذنوبيتنا ازدا هارس لين الفيد تاع كنيستيك اتيسلم العقدة اللي انت تريد فيها انت اللي تعيش في السلطنة الديم تديم الباتش تاع المولاي تكون ديم معكم اعطوا الباتش للشرشين الجسم في المكان مقدم تا سيدنا جيزو كريستو يكون يسوى لنا لسنة قربنا بيهم على الخية تدين خروف تلا لتنخد نبيت تا الدنيا خنا علينا خروف تلا لتنخد نبيت تا الدنيا خنا علينا خروف تلا لتنخد نبيت تا الدنيا اتينا الباتشي مولاي جيزو كريستو بن الله الخي بالموتية كفرت منك المسير بالهدمة الاسبيرتو سانتو انت تايت الخية للدنيا دنا الجسم والدم قدستيك اهلسنا من اختيتي كلها ومن كل خزن زمني ديم فدي لين الكماندامنت تيك وتخليني ننفرد منك دان وكريستو لعلنا ينوي الخبز خير نزل من السما من يكل من دا الخبز يشال ديم خن ينداوك ليرس أوليخ ويرشفوخ مولاي ما يستخليش لتدخل تحت السافتي ازديت كلمة واحدة وروح تكون انفيقة الجسم تا كريستو يخرسني على الخية ديم الدم تا كريستو يحرسني على الخية ديم Grazie signorella, in hobbox signorella. If you had no better Christ
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Signor Alla, waghfirli Signor Alla. Nitolbu. Fil-ħinna tiegħek mulej kattar fina l-fidi f'dawna l-misteri qaddisa u għamil li tassew nibnu ħajjitna fuqha biex bija nitqazzu bħalma bija kiseb il-glorja l-Isqof Sant Irinew li baqa jistqarra sal-mew tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Infaħru li l-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zibaħanja bil-fer taqlu besafin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.